li tiltaqa' mal-Kamra tan-Negozji Żgħar huwa importanti għaliex l ħaġa nżommu il-kuntatt, nkomplu anke naqsmu l-ħsibijiet tagħna kif qed tiżviluppa il-politika tagħna u l-pjan tagħna għall-pajjiż mod speċjali għall-qasam ta' dawk in-negozji ħafna drabi u ħafna minnhom tal-familja li jkunu qegħdin jinvestu l-ħin tagħhom, il-flus tagħhom, il-ħsieb tagħhom, imma anke wkoll l-erf tagħhom biex ikomplu jiżviluppaw il-negozju tagħhom. Kienet din ir-raġuni ewlenija għalfejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' mal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji bħala parti mill-ħidma li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel bi preparazzjoni għal jum il-ħaddiem. Matul il-laqgħa flimkien mad-Deputat President Philip Fenech, il-Kap Eżekuttiv Abigail Aġus Mamo u membri oħra tal-Kamra tal-SMEs ġie diskuss kemm l-andament ekonomiku kif ukoll il-pressjonijiet kbar fuq l-infrastruttura. Eżempju ta' dan kienu istijat twal bl-provvista tal-elettriku matul ix-xhur tas-sajf, il-problema ta' drenaġġ u anke l-fatt li n-negozji kellhom jibdew jimpjegaw ħafna ħaddiema barranin li ma kellhomx il-kwalifiċi neċessarji. Ġie spjegat ukoll li n-negozji żgħar u medji qed isibu diffikultajiet biex ilaħqu man-negozji l-kbar u li għalhekk huwa importanti li l-ekonomija tikber b'mod sostenibbli. Il-mudell ekonomiku tagħna jista' jkompli jinbidel imma anke wkoll l-ekonomija tista' tkompli tikber mingħajr ma jkun hemm mingħajr ma jkun skapitu ta' setturi illi jkun qegħdin ibatu waqt l-ekonomija qiegħda tikber. Għalina is-suċċess jitkejjel mhux b'kemm xi ħadd jimxi l qudiem biss imma kemm kulħadd ikollu l-opportunità li jimxi l qudiem. F'dan is-sens inkomplu nenfasizzaw u anke jiena nibqa' ninsisti fuq l-importanza li min qiegħed jinvesti f'pajjiżna partikolarment anki in-negozji żgħar u medji jista' jkollhom aċċess veru għas-suq Ewropew. Wara din il-laqgħa newsħa wkoll il-kummenti ta' Abigail Aġus Mamo, il-Kap Eżekuttiv taċ-Chamber of SMEs li min-naħa tagħha spjegat kif ġew diskussi l-prijoritajiet u l-isfidi li qed jaffaċċjaw in-negozji. L-isfidi li qegħdin naraw għan-negozju huma l-isfidi għall-pajjiż, jiġifieri fejn l-ekonomija tagħna ħatmur, x'inhu l-pjan li għandna l-ekonomija, kif ħanittekkiljaw l-inflazzjoni li sfortunatament qisu in-negozju qegħdin nittargetjaw biex aħna nittekkiljaw l-inflazzjoni, qegħdin ninsew li l-inflazzjoni hija kkawżata minn numru ta' affarijiet ħafna iktar komplessi. L-sitwazzjoni relatata mir-riżorsi umani li aħna naqblu li jkollna riżorsi umani li nżidu l-skills tagħhom, li nżidu l-kwalità tagħhom. Però rridu naraw kif Malta ħankunu qegħdin nagħmlu dik il-qalba biex naslu għal Malta li jridu fil-futur. U hemmhekk naħseb irridu nagħmlu ħafna iktar xogħol. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ix-Shadow Minister għall-Ekonomija u l-Intrapriża Jerome Caruana Cilja, ix-Shadow Minister għas-Self-Employed, l-Intrapriżi żgħar u l-Kooperattivi Robert Kutajjar, kif ukoll il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Peter Aġus.